jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Fit-tmiem l-ewwel kwarta din is-sena 6 minn kull 100 karozza fit-toroq ta' pajjiżna ma kinux jaħdmu bil-petrol jew bid-diesel biss. Iżda kemm din il-proporzjon jidher li żgħir anke wara x-xiren ta' snin ta' politika differenti, l-istatistika turi li l-qalba favur inqas tniġġis qabdet ritmu tajjeb biss fl-aħħar snin. U meta wieħed iħares lejn l-istatistika ta' karozzi ġodda li jiżdiedu f'pajjiżna, il-proporzjon hu eżatt bil-maqlub. Indikazzjoni ċara kemm hija qawwija il-mewġa mibdija mill-Gvern Laburista favur tnaqqis drastiku tad-diossidu tal-karbonju fl-arja. Fil-fatt bħalma kienet it-tendenza fl-aħħar żmien l-inċentivi bla preċedent offruti mill-istat li jgħinu lil kulħadd jibdel il-vettura antika u jmur għal dawk li jħammġu inqas qed ikun rifless fl-istatistika sena wara oħra. Fl-aħħar ċifri pubbliċi jirriżulta li l-karozzi li jaħdmu bil-petrol biss żdiedu minn 208,614 f'Marzu 2023 għal 211,574 sena wara, waqt li dawk li jaħdmu bid-diesel biss naqsu minn 95,052 għal 94,124 fuq medda ta' 12-il xahar. Dan ifisser li bejn Marzu 2023 u Marzu 2024 żdiedu 2032 karozza li jaħdmu biss bil-petrol jew bid-diesel inqas minn 6 kuljum. Bil-maqlub fl-istess żmien żdiedu b'5,411 il-karozza li ma jużawx biss fuel konvenzjonali. Waqt li l-istok ta' karozzi jaħdmu biss bil-petrol jew bid-diesel żdied b'0.7%, dak tal-karozzi li jniġsu l-inqas kiber b'38%. Tant li minn kull 10 karozzi li żdiedu fuq it-toroq kienu biss 3 li jaħdmu biss bi fuel konvenzjonali. Dan jindika kemm qed ikun hemm rispons qawwi u pożittiv għall-inċentivi li qed jagħti l-Gvern favur il-qalba ambjentali fit-trasport privat, inkluż lotja ta' 11,000 euro lil kull min jixtri karozza elettrika f'Malta u 12,000 euro jekk din tinxtara f'Għawdex. Ma dawn jiżdied ukoll il-benefiċċju ta' 1,000 euro meta tiġi skrappjata vettura antika u tinxtara oħra ġdida.